Irreġistrata żieda rekord ta' 5.2% fin-numru ta' passiġġieri li qasmu bejn Malta u Għawdex fit-tielet kwart ta' din is-sena. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi kif bejn Lulju u Settembru li għadda kienu iktar minn 1,400,000 passiġġier li qasam il-fliegu. L-akbar numru ta' passiġġieri li qasmu bejn iż-żewġ gżejjer kien irreġistrat għax-xahar ta' Awwissu, meta qasmu rekord ta' iktar minn 900,000 persuna. Ġiet irreġistrata wkoll żieda fin-numru ta' vetturi bi kważi 7%. In-numru ta' vjaġġi żdiedu bi 2.3% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Intant l-NSO qal ukoll li bejn Jannar u Settembru kien hemm it-total ta' kważi 3,400,000 passiġġier li qasmu bejn iż-żewġ gżejjer. Min barra dan f'dawn id-9 xhur tas-sena saru madwar 900,000 vettura u kważi 14,800 vjaġġ.